Mela, ġejna l-ura hawnhekk fil-studios tagħna, llum xi ħaġa totalment differenti wkoll. Qaddam hemm qas ġibna. Qatt ma konna madwar mejda hekk. Ħanejlek qed iħossni laqgħa tal-kunsill. Laqgħa tal-kunsill qed inħossni. Minu sindku? Eh jiena ħis sindku. Għax ara din imdawrin madwar. Sindku eletta hi fisem espresso. Alla wana lil-Ġona u lil-Julien Sant Furnier, bonġu l-ewwel. Grazzi li tinsabu magħna. Paola, ħad nitkellmu dwar il-couple cards. Iżmana bħal Monopoli. Lex, Monopoli, sa' jispiegaw le. Ibim li huma forma ta' logħba wkoll, jiġifieri imma hemm naqra serjetà x'hemm l-emozzjonijiet u ħafna affarijiet minn daw. Jiġifieri, ħan introduċu naqra dan il-klipp. Tajjeb. Tiġi ħawatni. Issa inti oqgħod attenta ħad tifhem. Tajjeb, oqgħod attenta. Ħan introduċu dan il-klipp. Illi f'60 sekonda jisu Julien xejn. Jintroduċina ma' dawn il-couple cards biex naraw. X'inhu huma u x'mhumiex. Imma mbagħad nitkellmu ma' Julien u ma' Ġoana propju dwar il-couple cards. Ejna raw. Couple cards is an innovative fun way to help couples develop communication and conflict solution skills. To build a strong relationship, encouraging them to express feelings, discuss their differences, and resolve them in a loving way. There are four stages to follow. First, you express your feelings. Then manage the discussion, avoid making bad moves. Communicate effectively and understand each other with good moves. Settle the matter with a win-win attitude by making up. Each stage consists of a set of cards which include hints to enable the couple to discuss and understand their particular situation. Once it works for you, pay it forward. The true joy in a relationship comes from giving, sharing your experiences with others. www.couplecards.com Bella, mek f-60 sekonda jisna femna naqra l-stages, hemm erba stages. Mela, l-għonet bonġu, grazzi li tinsabu magħna. Hawnhekk friċċna il-couple cards. O, attenta se da faccia da te e Paul, chi? Se fosse così, se ci coppia che non ha problemi, gli ha un consigliere. Oggi è un albot mi giocemo, ma non c'è un Mela, kif ħan nibdew nispjegaw? Pass. Fidejk, Ġoana? Nistgħu. Aħna propjament dejna din il-ħolma issu 4 snin ilu. Konna nippreparaw koppji għaż-żwieġ u speċi għadna Min jaf kieku ngħidluhom fil-komunikazzjoni. U fir-relazzjoni tagħhom. U niftakar kien hemm koppja u qaltilna għandna erba' teħbib qaltilna importak tagħmlulna diskussjoni kif konna nagħmlu fil-laqat u għadna qorrejt. Għalulna għażlu l-suġġett intom. Aħna malajr konna għamilna daw l-ewwel cards. Dawn huma propjament l-ewwel cards. Dawn vintage. Konna għamilni għom aħna. Vintage. Vintage. Kjaw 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 għaddi Paola. Għadet ma għosni emozjonata, jgħed kjaw fuq il-feeling zuwi. Ġifiri daw kienu l-ewwel setta cards. L-ewwel setta cards. Mbagħad minn dawk il-cards ġifiri ma waqafniex hemmhekk minn wara dik il-laqgħa li kellna ma' daw il-koppji. Għalunna tifqo xawta, għalunna għamlu iktar minnom dal-kards, għax vera għadna gost nitkellmu u il-raġel tiegħi waħda minnhom qalet qatt ma smajtu jikkomunika daqshekk. Għalna ġifieri tifqo xaw u għamlu iktar minnhom. U minn dak iż-żmien l-għaw. Kemm ilkom iż-żewġin? Għandna 27 sena. 27 sena. U għandna 34 sena flimkien. Inti kon ġa fil-ħsib. Jissa jkun, ma kont għandi ma ġejġ. Jino maska ta' għandha fa' missieri naħseb. Sa' neċċekja. Mela, u insomma, bdejtu bdil-idea. U illum il-ġurnata għandna dawn il-couple cards illi kif idin naraw hawnhekk nistgħu nibdew ninkwadraw sur direttur. Ħan nibdew nimxu naqra pass. Imxu tal-faqe. Għandna il-blu. Tajjeb għandna il-viola. Għanna l-ħodor li ktallijaw, issa spiegħolna għala. Ekku. U għanna il-sofor oranġu. Ekku. Tajjeb. Probabbilment għanna l-ħamra u koll hawnhekk l-ewwel. Il-red card dik. Dik ma tkeċija, tkeċija dik. Ma dik hija l-imħabba. Eżatt. Din hija l-importanza ta' meta koppja jitkellmu bejniethom
kultant aħna jiġrinna, jina nkun f'kamra, ġuli nkun f'kamra oħra. Nibdew nitkellmu, mbagħad jgħaddi ftit żmien u laqas tkun taf eżattament x'għadna. Allura il-kard turi l-importanza ta' meta koppja meta qed jgħidu xi ħaġa ta' importanza iħarsu fajnej xurxin. U meta ġifieri jekk biex nifhem naqra pass pass, ħalli Paolo tibda tifhem. Għax għadha mitluf. Dawn il-kards idhru hemmhekk bħala mezz ta' komunikazzjoni bejn il-koppja. U biex issaħħaħ ir-relazzjoni ta' koppja. Rridha kul għand tagħna li l-koppja tissaħħaħ bejniethom. Ekku, għax il-ħajja ta' kuljum jiena wkoll naħdem bħala medjatur il-wirt tal-familja. Fejn hemmhekk naraw il-koppji meta jkunu waslu fl-aħħar. U aħna dejjem ngħidu min jaf kieku, noħolqu xi ħaġa. Biex il-koppji jaħdmu kemm jista' jkun fuq prevenzjoni. Biex kemm jista' jkun ma jaslu sem. U aħna dejjem inġibu l-eżempju. Palma inti jekk nagħtu każ inti jkollok karozza. Il-karozza biex dejjem kemm jista' jkun tinqiegħda taħdem tajjeb, darba kultant tuħodha service, dejjem ittija ċans, dejjem ittija l-opportunità. Mhux hekk ngħid. Il-fireplace biex jibqa' jaqbad trid titeħni njam. Proset. Proset, eżatt. Tara! Nibdew eżatt. Eżatt. Kemm jien bravo. Fil-fatt fi żwieġ ngħidu hemm bżonn dak l-spark. Jiġifieri hemm bżonn. Darek tu esplużjoni, spark tajjeb. Ma spark. Għax qasik li tagħmel spark, boom! Tagħmel esplużjoni, jiġifieri spark tajjeb. Spark tajjeb biex dejjem iżhom ir-relazzjoni ħajja. Allura jekk il-koppji jibdew mill-bidunet tar-relazzjoni anke meta jkunu pjuttost kemm jista' jkun fil-bidu tar-relazzjoni jibdew li jkunu sinċieri ma' xulxin. Eżatt. Però qatt mhu tartwis, jiġifieri Għana naqfu li dal-lodu jisir għawna ħafna ġenituri u koll. Ekku, bħalissa ħafna ġenituri. Għalju ma jowza, jow, anki ftit t-tibbar. Minja fommi bħalissa t-tejt, ma taħġib, bħem dawl karzolino. Ġivi, ġili jidu malla għattan anki ommijiet. Ekku. Li huma ta' ċerta ta'. Issa dawl ommijiet jistaw. Intu tagħmlu ħafna laqgħat jiġifieri f'diversi parroċċi. Anke fil-kors ta' Kana u xejn. Jiġifieri għax hinn hekk kont iltqajt magħku. Jiġifieri u konna minnihom. Iva, meta jistibuna. U konna minnihom. Kienet waħda mill-laqgħat ekstra ta' follow. Follow, follow. Għadek tużawm. Mela, naffej, nomu kollu, ġifiri. Naffej, nomu saqsijiet. Ne, ħanejlek, ħanejlek. Il-mara mal-laħ. Ma jkollu bżonna l-indjatom. Ħanejlek, daw kien, per eżempju, biex nġak eżempju. Jek tkun irrabjat, per eżempju, taj, għawmin, jiddeja. Jiddeja, jiddeja. Bidi mux kħas plużjoni bħalek, taj, għawmin, jiddeja il-mara jiddel għalju, per eżempju, jinna ferrabjat. Ekku. Per eżempju, jow jishti ikellima, jow jishti li jissi piktarħin għalieħ. Allora titfalla xi karti u twaħħal ilha mal-fritz xijos. Xi ċikkolata. U meta inti qed tagħti li. Jew mal-lunch pereżempju tibgħat ilha I love you xi ħaġa. Le lej u jafhom sew, eh? Mhu żaħħhom jiena dawn kollox ġiet għalija jgħidni tifla tħadd l-ewwel darba l-iskola. Qed inħossni tagħlem il-kuluri. Però taf x'inhi sabiħa wkoll meta l-koppja tagħti lil xulxin kard, dik tkun qed tgħid lill-mara tiegħek li tħobba. Li inti trid lir-relazzjoni tiegħek tissaħħaħ iktar bejnietkom. Ġifieri mhux għandna xi ritratti waqt. Tħallilu waħda jiddispjaċini. Issa nispjegawhom, issa nispjegawhom. Għax ma tantx għandna ħin ta' ġifieri ma qiegħ naraw naqra xi ritratti illi propju intom tagħmlu. Jiddispjaċini. Naqra tkunu fi gruppi, ġifieri. Mela dan li nagħmlu aħna immurru norganizzaw ħafna workshops, jibgħatu għalina mmurru. Diversi parroċċi u diversi gruppi. Fejn hekk inlaqgħu il-koppji. Ikollhom qed jgħid diversi minnu qed jipprepara żwieġ, minnu minn żewġ, u kellna min għand sa sitra kienu minn żewġin 40 sena. 40 sena. Per eżempju hawnhekk jinsel narahom jiddiskutu l-koppja pereżempju. Eżatt. U hemmhekk li nagħmlu intuhom set cards kull wieħed u nispjegawhom il-proċess kif inti għandek tikkomunika. U fil-fatt dawn il-cards huma diversi kuluri qed tal-apposta. Biex inkunu l-ewwel kapaċi nesprimu l-emozzjonijiet, għax mhux ħaġa faċli li wieħed jesprimi dak li qed iħoss. U mbagħad kemm jista' jkun jekk inqal argument li xi kultant huwa neċessarju, noqgħdu attenti li ma nagħmlux affarijiet li jisu nżidu d-doża. Allura noqgħdu attenti li jekk pereżempju jekk inqalgħu l-passat l-argument ħajkber. Mela noqgħdu attenti l-affarijiet tal-passat kemm jista' jkun ma laqalhomx.
Allora mbagħad nimxu pass ieħor u nippruvaw bil-cards il-ħodor nifhmu iktar xurxin. Naħa nidħlu naqra lura fl-istura x'hemm hekk konna naraw ir-ritratti li tagħmlu f'diversi laqat li jkollkom mela. Għandna il-blu li huma emozzjonijiet. Tajjeb. Għandek il-viola li huma mossa ħażina, għandhom miktub ta' fuq se narwhomkom. Għandek il-ħodor għalhekk hawn ħafna minnhom Paul, mossa tajba. Kollha dejjed tajbin. Tajjeb. U il-sofolja din aktar l-isfel, jew l-oranġo. Dak huma l-cards tad-deb aħna ngħidulhom. Nagħmlu paċi. L-isbaħ ma l-iktar. Tista' torina waħda minnhom preżemp torina eżempju. Ekku. Mela, le ġifieri eżempju, ara kfimx. Ara tajt nixi l-lekċer tajba. Mhux jiena ġewwa naħodha. Eżempju, mela jien qed inħoss illi m'hemmx komunikazzjoni biżejjed bejni u n-naħa l-oħra. Mhux qed nitkellmu, inħallilu din, ngħid inħalli nafhom illum mal-lanċ eżempju. Ħannara sażid ħannara. Qed inħoss in-nuqqas tiegħek. Ħanna, eża, issa tieni naqra ċans. Issa dik pereżempju, ngħidu pereżempju naf ir-raġel jew l-arus jew l-partner mhux qed isib ħin għalik tajjeb allura inti jinnaf tħallilu di. Jenna fil-briefcase tax-xogħol pereżempju. Jew mal-kafe. Issa u mbagħad war hemm numru ta' suġġerimenti. Qed tifhem? Issa, ġifieri mela ħan inkwadraw naqra hawnhekk, surdu rettur. Mela, Paul eżempju ħallit lill-partner tagħha qed inħoss in-nuqqas tiegħek. Tajjeb. Issa fuq wara hemm is-suġġerimenti. Imma s-suġġerimenti jien ħanħodhom jew hu. Le, uħa jaqrom. Tajjeb, u meta ħajqrom, mela ħajkollu pereżempju, meta kien l-aħħar li veru konna fiżikament u emozzjonalment viċin. Allura ħajsaqsi lilu nnifsu. Jifri Pawla għalfejn qed tħoss in-nuqqas tiegħi. Tajjeb, nistgħu nkunu fiżikament ħdejn xulxin imma emozzjonalment il-bogħod ħafna. Din hija xogħol li nerġgħu nħeġġu l-fjamma tal-imħabba fir-relazzjoni tagħna, insomma hemm punti u suġġerimenti. U jista' jaħseb fuqhom meta jiġev il-kart. Mbagħad filgħaxija intom tiddiskutuha flimkien. Il-kelma Maltija, Paul, tkun tfajtilu bil-Pulit. Għaxnaw il-gmik jieku jiena. Mhux bil-kart inti. Dibir blok tisplodi. U x'aktar x'tiġi aktar għar, Julien, għax inti tiltaqa' ma' kopji li minn daqshekk iġibuha hekk u jiżbruffawha. Tfajtilu bil-Pulit. Allura permess tal-kard, dawk l-emozzjonijiet li huma sbieħ ħafna, huma delikati u xi kultant insibuha diffiċli biex ngħidulhom bil-kliem. Kif għad tajb inti, per eżempju, tħallim għal-friġġ fil-ħodu, jew tħallim għal-kafe. U dik qed tgħidlu, kif għandha ġuna, jiena nħobbok. U peress li nħobbok nixtieq naqsam dak li qed inħoss. Tifhem? U di tibda meta nkun qed nagħmlu l-workshops u hawn Malta ntqajna ma' il fuq minn 1400 kopja. Jiġi meta nkun qed nagħmlu dawn il-workshops, tibda tarhom bħal marina fir-ritratti li tant jibdew isiru close, li kien hemm ċert affarijiet. Li x'aktar ġlas ikunu diskutu għamu ma' stess. Eżatt. Fil-fatt aħna ntuhom spazju li jitkellmu bejnietom waqt il-workshop. Speċi mhux kulħadd flimkien. Ekku. Għandhom ħin biex jistgħu jiddiskutu ċert affarijiet. Daw sbieħ imbagħad. Qabad waħda sabiħa, qabad waħda sabiħa. Qabad aħna naraw. Ċans ħanażek kemm. Ħala minlek waħda, tieni ċans. Isma' jkollok vojta ta' wkoll, għandek il-vojta. Għandek il-vojta. Għandek ukoll ġifieri li tista'. Pereżempju da wara, oħloq inti. Tajjeb ġifieri. Inti kun di. U di tista' tagħmel. Ekku, ekku, dak huma. Għax għalok sepp li ktar żewġ affarijiet. Għandi pereżempju di. Illi huma diffiċli biex tgħidhom. Għax li tgħid irġaq li naħfillek. Ħatini naqra, pereżempju, għandi pereżempju di. Hawn min pereżempju naf koppja. Jaqalgħu argument. U mbagħad il-pika ta' soltu minn sar iċedi. Ekku. U ta' minu t-tort u ta' minu kollox. Allura, pereżempju, immaġna forsi inti toqgħod lura biex tgħid il-mara skużani jew pereżempju naf li tort tiegħi. Għat it-tfala. Dik. Dik u ġeċini. Dik u ġeċini. Ekku. Dak u għamet, jisibu biex inti tibda dak il-proċess. Għaxom bat sabiħ li tajdila. Imma l-ewel tarġa tkun tlajta. Eżatt, l-ewel pass. Dejt l-ewel pass. Leġanet, mux kullħat tħallek, Paul, ħi. Jizbroffa, jizbroffa. Aħna fruffa l-ewel. Meta bdejna b'dawn il-cards, aħna għadna kiku nistonejnu imqar kopja wahda.
it would have been worth it. Issa minn kopja waħda dak kemm tu kopji llum il-ġurnata. Tajjeb, u daw jekk min isir żball din f'lingwi differenti, hux vera. Jifri marru totalment sa dan l-aħħar anke biċ-Ċiniż. Diġà. Kemm hemm lingwi, Giulia? Għaxar lingwi. Għaxar ġifri l-Malti. Ma nafx hekk se nkun bjonda fil-mistoqsija. Diġà ħaġa li krejtu għandhom jew Intom kreatuwa. Ġifir ċena sar joħu bikom. Ejja. Hemm bil-Ċiniż, hemm bil-Russu. Ux. Bil-Russu, bil-Latvian, bil-Franċiż, bil-Ġermaniż, bil-Olandiż. Ġifieri u qed tinfiri. Jiena Maltija qed kont nafbija. Imma mhux għalhekk nagħmlu l-programm jitħalli anke iktar telespettaturi. Issa speċjalment jekk hemm ġenituri li jien naf pereżempju għandhom it-tfal tagħhom ser jiżżewġu pereżempju tkellmu magħhom. Eżempju dak tistgħu tkun fil-ħelsu l-bachelors. Tara. L-importanti li. Għax nafu ħafna kards fil-ħelsu l-bachelors u dam hemm mhux naf jiena bil-naqdam. Ejja qed tiżgħada suma. Outli. Imma ħafna koppi li qed jagħmluhom fil-parti mill-follow-up tal-kors ta' kanet. Ngħid tajjeb. Imma dan ix-xogħol kollu li qed ngħidu anke biex tagħmlu dan it-translations, dan fihom ħafna xogħol. U dan sar kollu mod volontarju. Jiġifieri dan li qed jiġri ħafna nies qed isir jafu b'dil-idea. U kulħadd Aħna ġejna fuq strada u ġejna hekk u nirringrazzjaw għax l-għajnuna tagħkom aħna se jsir jafu bih Parti mill-marketing. Parti mill-marketing. Eżatti. Il-gostana, tal-li nofrulkom l-spazju, kemm aħna u kemm programmi oħra, anke kemm xi nies li jixtru jagħtu xi jgħinuna. Ħafna. Għandna bżonn ħafna jgħinu fil-fatt għandna ħolma li nagħmlu videos li jkunu training videos biex minn nagħtu każa jkollu set cards jgħid isma' daw kif qed jintużhom fil-ħajja ta' kuljum. Jista' jmur u jkollna dan videos fuq il-website tagħna biex huwa ħalli nieħu idea. U hemmhekk ikollu anke esperjenzi ta' kopji oħrajn. Qed tifhem din. Kulħadd jaqsam esperjenza. Diki, kulħadd jagħti. Jiena naħseb fiftit kliem da card tista' toħloq diskursata. Ekku. Ġifri jista' jkun li erba' kelmiet li hemm fuq il-card jista' joħolqu diskursata bejnek u bejn il-mara tiegħek, bejnek u bejn it-tfajla tiegħek, jew insomma viċi versa insomma. Ġifri ara naqra card kemm tista' toħloq komunikazzjoni meta sfortunatament ċertu kopji jonqsu mill-komunikazzjoni ta' bejniethom, vera? Eżatt, eżatt. U s-suġġerimenti ta' wara dakulan tagħhom biex jgħinu l-koppji jitkellmu iktar fuq suġġett li forsi jistgħu jitkellmu bejniethom. Għax ħafna drabi inti tkun tixtieq tesprimi xi ħaġa. U tgħid imma dejjek ħanajda ħanaq l-argument. Ara tgħid ħalli ma ngħidix. Ir-realtà li wara ftit żmien dik iċ-ċirkustanza tarġa' tinqala u il-problema ħad ikber. Mela blajnuna ta' dawn il-cards, wieħed iħossu komdu li jesprimi dak li qed iħoss u bil-mezz ta' dawn il-cards il-mossi tajbin ikun jistgħu jifhmu xulxin u kif qabad tajb inti jekk forsi wieħed weġġa' lil-ieħor jew forsi żbaljet, nansebu xi ħaġa sabiħa mens li tħares lejn mara tajt isma' jiddi speċin forsi weġajtek. Qed ufxed naħseb x'għan titkellmu, ejja ngħid wanak pakkett cards wieħed. U t-nejli għanet nħossu l-eżempju biex nikkomunika, u jina kun ħatta flaxija. U jinti t-nifiċa filgħodu biex tħalli għalini. Ġifri għalli kollom t-nejn. Bisek, bisek. Għalli għidu t-nifiċa l-istess wahda. Sinjal li l-problema vera tkun għem, jgħak t-nifiċa l-istess wahda. Mela, ma nafx hekk hemm xi ħaġa li tixtiequ tikkonkludu fuqha xi qed jagħmlu na sinjali ħalli nkomplu għal baktar bistidna. Aħna li nixtiequ li ninvitaw kopji oħrajn min ikun irid jidħol fil-website tagħna. Couplecards.com. Couplecards.com. Lejn anke fil-bidu, eżatt, couplecards.com. Anke bħal isem xi ġenituri, taħu nota tagħha, ħalli kif tiġi t-tifla jew t-tifel. Illum isbed ħlu fuq din il-website, couplecards.com. U anke l-ġenituri jekk iridu jiġu għal qatt tagħna jistgħu jiġu bib miftuħ għal kulħadd. Issa ħu relazzjoni tistgħu. Issa bih lill-ġenituri jagħtu eżempju li t-tfal tagħhom. Tajjeb. Grazzi Ġoana, grazzi Julien, Sant Furnier, grazzi ta' din l-idea. Jiena l-gostu l-pjaċir tiegħi li minn kultant żmien anke nistidinkom fil-programmi tagħna biex anke infakru lit-telespettaturi. U jalla dan il-proġett ikompli jikber. Nawguralkom il-qalb. Sa dan it-tant aħna ħammorru għal ftit minuti ta' riklami. Wara r-riklami sar inkunu qegħdin niltaqgħu ma' Alfred De Battista mill-Malta Transplant Support Group u aktar tard ser inkunu qegħdin niltaqgħu wkoll ma' tfajla vera brava. Ħankunu qegħdin nitkellmu dwar is-sapun.
U issa tkellimna dwar ir-relazzjoni tiegħek anke għandha xi naqri idejatek kif tagħti souvenir ta' tiegħek. Romantic illu. Romantic, romantic. Romantic version. Romantic version. Imma le mhux dwar souvenir sta tiegħek affarijiet minn da. Imma ħa nitkellmu dwar ħafna ħafna affarijiet oħra. Sa darittad ħammur għal ftit minuti ta' riklami. Importanti li tkompli tidħlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook tafsu like hemmhekk. Grazzi minn qalbna tal-likes kollha li qegħdin tafsulna. U r-riklami għalina jkunu pawża mill-istudio sakemm inbidlu s-setup tal-istudio. Saru nintaqaw maktar mistina, pero importanti li tieħdu nota ta' dawk kollha li jirriklamaw magħna. Għaliex bis-saħħa ta' dawn aħna nkunu qegħdin naslu fid-djar tagħkom proprji ta' kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa bejn id-disa u l-10 u nofs ta' filgħodu ftit riklami.